Rekord għax-xahar ta' Novembru kif għall-ewwel darba fl-istorja, fl-ewwel ġurnata tax-xahar it-temperatura laħqet id-29.1 grad Celsius, temperatura li s-soltu tintlaħaq fil-bidu tas-sajf. Skont ċifri maħruġa mill-MIA juru li kellna nistennew sal-aħħar tax-xahar biex l-arja tiksaħ xi ftit. Bl-aktar temperatura baxxa tinżel sa 11.7 grad Celsius fis-26 jum ta' Novembru. Madankollu temperaturi sħan li karatterizzaw l-ewwel nofs tax-xahar waslu biex it-temperatura medja għal Novembru li għadda kienet ta' 19.9 grad Celsius, jiġifieri 5.4 grad Celsius ola minn norma klimatika. L-ewwel nofs ta' Novembru kien ukoll karakterizzat minn nuqqas ta' xita, bil-Gżejjer Maltin jesperjenzaw biss 0.6 mm ta' xita matul dan il-perjodu. Il-folja nqalbet fit-tieni nofs ta' dan ix-xahar kif fit-22 ta' Novembru l-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ twissija dwar xita moderata għal qawwija u għall-ewwel darba minn Mejju il-Gżejjer Maltin esperjenzaw dik li tissejjaħ l-ewwel xita mifruxa. Anka jekk l-aħħar jiem ta' Novembru kienu karakterizzati minn temp iżjed instabbli u mxarrab, ix-xahar kien ħafna aktar xott minn norma klimatika ta' 84.8 mm xita. Matul l-istess xahar l-Uffiċċju Meteoroloġiku rreġistrat leġranet li fihom il-Gżejjer Maltin intlaqtu minn maltempati bis-sajjetti u ġurnata waħda li fiha niżel is-silġ. Novembru kien ukoll aktar xemxi mis-soltu, tant li matul ix-xahar tkejlu 36 siegħa xemxija aktar minn norma klimatika. Al kontlarju ta' ġranet li esperjenzaw medja ta' 6.7 sigħat xemxin, it-22 ta' Novembru kien l-aktar jum imdallam.